L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Telespettaturi ta' F-Living Channel, jiena Felicia Brinkat nilqakom għal program Il-Verità. Il-Verità li Kristu stess. Infakkarkom li għandi paġna fuq Facebook Il-Verità, jekk trindu tistaqsu xi affarijiet ikkomunikaw miegħi, inkun qed nistennikom jiena biex tibatuli xi ħaġa xi mistoqsijiet anki jekk ma taqblux, ma jimpurtax. Imma saqsu ħalli tkunu tafu iktar fuq il-kelma t'Alla. Fuq Ġesu, x'għamel għalikom biex jisalvakom, biex jeħliskom mill-infern. Dik imħabba kbira immens. U nfakkarkom ukoll li dawn il-programmi qegħdin fuq YouTube. Għamlu like u subscribe ħalli kull programm li nibda ntella tirċevu li jiena tellajt ieħor u jekk ma tkunux rajtu dan il-programm tkunu tistgħu taraw bil-kumdita tagħkom anke waqt li tkunu qegħdin fil-kċina jew jiena fis-sodda. Jew anki jekk tkunu l-isptar, għadkom ma tafux, jew xi uġieħ, għadkom ma tafux il-kelma t'Alla kemm ittellakom il-fuq. Jien ngħid għalija Alla ħares ma jkollix lila, għax kieku ili li tlaqt. Ma tant sandawimkom bil-paroli fil-bidu, ħalli naraw dan il-feature għax huwa naqra ftit twil, imma ħanaraw ftit mill-mirakli li jagħmel Ġesu. U dan huwa s-suġġett tal-lum. Il-mirakli. Araw dan il-feature. You have heard that it hath been said, an eye for an eye, and a tooth for a tooth. But I say unto you that ye resist not evil. Son, thy sins be forgiven thee. Why does this man thus speak blasphemies? Who can forgive sins but God only? Why reason ye these things in your hearts? Whether is it easier to say to the sick of the palsy, thy sins be forgiven thee, or to say, arise, and take up thy bed and walk? That ye may know that the Son of Man hath power on earth to forgive sins. I say unto thee, arise, and take up thy bed, and go thy way into thine house.
Who touched my clothes? Thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou who touched me? Master, I have suffered an issue of blood for 12 years. And I knew if I could just touch thy clothes, that I would be whole. Daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace, and be whole of thy plague. What have we to do with thee, O Jesus of Nazareth? Thou come to destroy us? I know thee who thou art, Holy One of God. Hold thy peace, and come out of him. Rabbi, I beseech thee. My little daughter lieth at the point of death. I pray thee, come and lay thy hands on her. She may be healed. She shall live. Take me to your home. Why make ye this ado and weep? She is not dead, but sleepeth. Leave this house.
Talitha Kumai. Arise. Tell no man what was done in this house this day. Let her be given something to eat. Mela, kif diġa għattilkom fl-introduzzjoni ħanitkellmu dwar il-mirakli. Ħanamel l-introduzzjoni u kol tal-mistiden li għandi l-lum, raġa għandi kif kelli fl-ewwel 3 programmi tal-iskeda ta' qabel. Anthony hija fil-mulej, grazzi tal-qajdi l-istadina li ħan nitkellmu issa fl-imkien dwar il-mirakli. Imma ħanaddu l-ewwel għal-pubbliċità, għal-reklami, minajrok daw ma nistawx namlu dan il-program u nibdew id-diskussjoni tagħna fuq il-mirakli. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan Annucciali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. Il-verità hi Kristu nilqakom għattini parti ta' dan il-programm Il-Verità. Mela kif diġettilkom fl-introduzzjoni miegħi għandi lil-Brother Anthony li sajjejni f'dan is-suġġett li huwa dwar il-mirakli. Il-mirakli għadhom isiru minn Ġesu. Ħanaraw. Għax hawn min jgħid li waqfu wara li kien hawn l-apostli hawn min jgħid hekk u min jgħid hekk u min jgħid hekk. U nista' niggarantilkom jien almenu jien miegħi ma waqfu żgur. U nirringrazzja l-Bulej u naħseb anka miegħek. Ekku, prosit. Mela nibdew għax għandna ħafna xi ngħidu. Jiena nixtieq newenet nirringrazzjak tal-istadina. Anzi nirringrazzja lilek. U fuq kollox, inti għamilt rimarka importanti, il-mirakli għadhom isiru. U naħseb din hija mistoqsija validissima, importantissima. Għax jekk tħares madwarek, il-mirakli huma preżenti bħalissa f'dan il-programm. Huwa miraklu li aħna dinaw dal-għodu, huwa miraklu kif dal-ġisem tagħna tant kompless, tant kien fih nervaturi, in fact jgħidulu it's a web of nerves. Huwa miraklu kif qalbna tħabbat, huwa miraklu kif qed ngħixu. Ġifieri, dak huwa miraklu. Xi ġimiel kollox perfett. Kollox perfett. Jien ma nafx kif jgħiduli li mawx Alla jew aħna ġejna fuq. Ġejna minn Insomma, xadin. diġa, minn ħafna affarijiet oħra diġa għamilna program fuq dan. Tibdaji ħalli nibdew nitkellmu. L-ewwel ħaġa il-mirakli irridu nħarsu lejhom mhux bħala magic,
Għax hawn min ħares il-miraklu bħala xi ħaġa u biex jistaġeb, biex kulħadd jgħid da żmien qed ngħixu fi żmien fejn irridu nimpressjonaw ruħna u rridu nimpressjonaw il-ħaddieħor, X Factors, kull fejn tara, kulħadd irid juri t-talenti tiegħu. Li mhix ħaġa ħażina, Mhix ħaġa ħażina in itself. Li tagħna l-mulejn. Nassu f'soċjetà irridu nimpressjonaw ruħana bl-elettronika li tippreżentanna kważi dak li hu possibbli ġabitunna li huwa virtual reality, ġabitunna realtà. Mela dak huwa l-ewwel punt, illi il-miraklu mhuwiex magic. Alla meta għamel mirakli, għamilhom biex iressaq il-poplu tiegħu li aħna issa parti minn dak il-poplu lejh. Għamel dak il-mirakli biex u wassal il-pjan tiegħu fit-tmiem. Mela Alla għandu pjan u permezz tal-mirakli qed juri l-qawwa tiegħu lin-nies biex in-nies jemmnu iktar, biex in-nies ta' fidi iktar jemmnu ħalli l-pjan tal-Alla iseħħ. U x'inhu dal-pjan tal-Alla? Il-pjan tal-Alla hu li juża l-poplu ludi biex minnu joħroġ is-Salvatur li dan il-programm qed isir għal ġieħ tiegħu. Sewwa, mela dak huwa l-ewwel punt, il-miraklu biex juri l-qawwa tal-Alla u jwassal għal pjan fit-tmiem tiegħu. Sewwa? Eżatt. Mela jekk nibdew mit-Testament il-Qadim u nibqgħu mixin sa ġurnata mqazza tal-lum, naraw il-mirakli dejjem seħħew u għadhom iseħħu. Amen. Mela nibdew naraw? Iva. Mela, li naqra. Mela jekk aħna pereżempju naraw ftit l-istorja tal-poplu ta' Iżrael u nibdew naraw pereżempju kif il-poplu tal-Alla kien ifaħħar l-Alla permezz ta' dawn il-mirakli. Naraw pereżempju Deuteronomju, kapitlu 7. Mela. Vers 17 minn għalija. Iva. Ħanaqra malaj. Hekk jogħġbok. It-tiġrib kbir li rajt bajnejk u s-sinjali u l-eġubijiet u l-qawwa tal-id u driħ merfuħ li bijom ħarġek il-mulej Alla tiegħek. Hekk jagħmel il-mulej Alla tiegħek lil ġnus kollha li qiegħed tibża minnhom. Eżatt, eżatt. Mela hawnhekk qegħdin naraw il-biża. Il-biża mhux jiġifieri aħna nitwerru mill-mulej, imma il-biża reverenzjali li Alla fil-ħniena u l-ġustizzja kbira tiegħu mħabba ħareġ il-poplu tiegħu mill-jasar. Ħareġ il-poplu tiegħu mill-jasar biex ikompli. U ara kemm saru mirakli, kemm saru mirakli, meta bat il-libnu. Lew il-Muse. U l-Muse. Il-Muse u din Faraoni, ara kemm għamel u xorta baqa ma jemmilx, ara mixiex iġġarbu u daw l-affarijiet ħajarġaw jiġru kif konnedna fil-programm tagħna. Dal-programm qiegħed qegħdin 11, 12, 13 li konna għamilna dwar ir-rapture u sal-aħħar tad-dinja. Imma qegħdin naraw li talla kemm hija qawwija. Għal min jemmen imbagħad. Is-sinjali li għamel il-poplu tiegħu, il-mulej, għamilhom mhux biex impressjona, jew biex in-nies jgħidu il-marelli aħna, nistgħu nagħmlu li rridu għax għandna l-mulej vending machine. Dik l-idea ta' vending machine jiena l-mulej insibu meta għandi bżonnu. Le, l-mulej ma ssibux meta għandek bżonnu, il-mulej issibu għax għandek bżonnu dejjem. Eżatt. Dejjem għandek bżonnu. Eżatt. Kif diġà qed inti fuq in-nifs. Għaw li qegħdin nieħdu bħalissa l-miraklu li qegħdin hawnhekk u qegħdin nagħmlu dan il-programm. Mela ngħaddu għal xi skrittura oħra. Mela le, għandna skritturi oħrajn li juru l-iskop vast li għalih il-mulej sejjaħna biex aħna naraw dawn il-mirakli. Pereżempju, jekk aħna mmorru Salmi 105. Mela, mmorru Salmi 105. Naraw ġifieri kif il-mulej tagħna ippreserva il-poplu tiegħu. U anki ippremjah permezz ta' dawn il-mirakli. Mela, għajli naqra li ma' vers? Salmi 105, jew inkella Salmi 107, ġifieri tnej tista' taqra minnhom. Tista' taqrom kollha daw. Hemmhekk tara kif Alla ippreserva l-poplu tiegħu u anki ippremjah permezz tal-mirakli. Għax kif għadt inti meta il-poplu żvija u ħareġ mill-destin li Alla kien ippredestina għalih, ma tantx sab affarijiet sbieħ jistennewh.
Tifhem? Da żgur. Pero Alla fil-ħina tiegħu dejjem reġġa lura l-poplu tiegħu. Kif jagħmel lilna on an individual basis. Bħal prodigal son, bħal Bħal prodigal son. li ben il-ħali. Bħal li ben il-ħali. Imma rridu, mhux għax sempliċement għax dak umilja ruħu Ekku. u talbu maħfra. Bl-Ingliż ngħidu grace is not a license to sin. Mela il-mulej fil-grazzji tiegħu, fil-imħabba tiegħu ma jfissirx li aħna għandna nabbużaw minn ħniena tal-Alla. Eżatt. Għax hekk aħna nabbużaw minn ħniena tal-Alla, tista' tiġina ħażin. Da żgur. Qegħdin nilagħbu man-nar. Alla huwa nar, he's a consuming fire tgħidlek il-kelma tal-Alla. Mela ma nilagħbux u niċċajtaw man-nar. Biċċa hawn jiena ngħix għallum għax għada minn raħ, imma jekk illum ikun tkun l-aħħar ġurnata tiegħi. Jiena jaqblinna li nkunu fil-mulej għax kemm hawn minn sejjera x-xogħol. Ekku. U tmiemu kien semmek. Eżatt. Ma nistgħux nafu, aħna ma nafux meta sa nitilqu sejna. sa jiġrilna u Eżatt, nitilqu eżatt. għalhekk irridu nkunu preparati. Fil-fatt inkompli ma dak li għad fil-bidu ma dan li tajt issa. U miraklu li kif aħna qegħdin ħajjin u ġisimna jaħdem tant armonija meta tqis it-taħbita tal-qalb kemm għandha ġifieri konsegwenzi, però xorta ma nix nabbużaw. Għaliex ma jfissirx li għax qalbna da tħabbat u qegħdin Nieħdu ħsieb it-tempju Talla li huwa aħna Eżatt. il-ġisem tagħna. Għax kien hemm ħafna li marru għax-xogħol u ma ġewx lura d-dar kif għadt inti. U anke protezzjoni li huma bid-drittijiet tagħhom li hawn min ikollu din il-protezzjoni u ma jilbisix. U koll, ġifieri rridu nieħdu ħsieb tagħna nfusna wkoll. Ekku. Kif kont qiegħed tgħid. Dawn is-salmi ħantuhom homework lilkom. Ħalli aħna ma nieħdux minn dan li għandna x'ngħidu ħafna. Ħalli aqraw, mhux titażnux, mhux għax għandkom li qegħdin naqralkom, iċċekkjaw ukoll u aqrawhom daw is-salmi. Mhux dan is-salm biss li qednilkom għadkom ma tafux. Is-salmi kemenuni. Dawn ħerġin mill-qlub ta' nies bħalna li kienu viċin ħafna ta' Alla u anka saqsew mistoqsijiet ukoll kif tistgħu tagħmlu intom ukoll anke rrabjaw mal-Alla wkoll. Għala imma aħna mitinbin u niżbaljaw. Imma Alla malaj, jekk nistaqsuh nitkellmu miegħu dak li jrid Alla, relazzjoni miegħu kif aħna qegħdin nitkellmu magħkom, perkaż aħna lilkom maħniex qegħdin narawkom, jien bħalissa qed nitkellem mal-kamera. Intom qegħdin tarawna lilna, hekk irid din ir-relazzjoni, din hija l-fidi, ħenjin jgħidilna Ġesu, ħenjin dawk li ma rawx għax tagħhom hija s-saltna tas-sema. Mela. Fil-fatt nistgħu naraw ukoll każ ieħor fejn Alla uża 3 persuni, dawn il-persuni sibuhom f'Daniel 3, u dawn in-nies tant kemm kellhom fidi, għax dak l-importanti, il-fidi, mhux li aħna noqogħdu nistennew il-mirakli biex ikollna l-fidi, daw kellhom il-fidi qabel il-miraklu tagħhom. Li daw għaliex ma issottomettewx ruħhom għall-idoli pagani tar-re tal-Babilonja, u naħseb forsi nsemmija għaw it-telespettaturi diġandu naw fuq xi nitkellmu. Dawk it-3 persuni li nistgħu nsemmuhom f'Daniel, daw għaliex semgħu minn Alla u ma niżlux arkub btejhom quddiem l-idoli folots u ma kilux l-ikel li kien il-ġisem, Alla preservhom. Għax dan ir-re għallhom intkom ma tidux tobdu, ħanitfakom ġonnar. U ġonnar tafxra ir-re tal-Babilonja, mhux dawk it-tlieta biss, kien hemm xi ħadd ieħor magħhom. Kien hemm xi ħadd ieħor magħhom. Jiġifieri naraw il-fidi timxi mal-mirakli. Mela jekk jien għandi l-fidi, se nara miraklu, jekk jien m'għandix fidi, u noqgħod niddubita tal-Alla, u inti mirakli dak li nara fuq il-computer, dak il-virtual reality meta tnilab. Ġesu għalinna ma ħanamlu iktar mirakli u koll għalinna meta jinsejjer u intom ħatamlu iktar minn hekk. Ekku, imma nies. Għalinna Għaw ġifieri. individwi li l-Alla tagħhom jagħmluh pereżempju l-screen tat-television. naf, Tifhem? Mentri l-Alla tagħna huwa il-fidi li għandna u mbagħad naraw il-mirakli tiegħu. Eżatt. Inti marit, inti persegwitat,
inti tħossokx protett, inti tħossok attakkat, għandek offensiva ta' attakki sopranaturali ġejjin mill-iħtan inferm kontrik, mela dur li Alla u mhux tidaj bih, imma għajlu mulejjin, nemmen jien se tagħmel miraklu miegħi. Praise God. Mhux magic, miraklu. Għax anki Ġesu hemm ukoll li f'pajjiżu stess ma setax jagħmel mirakli. Ma kellhomx fidi. Jekk mhux se jkollna l-fidi, il-miraklu mhux se jseħħ. Jekk ngħidu imma jew skont jew indaħlu dik il-xi ħaġa between nibblokkaw namlu ħajt quddiem il-miraklu li jrid jagħmel magħna Alla. Ġifieri dan min-naħa tagħna ukoll. Jekk jiena se npoġġi il-fidi tiegħi esklusivament fil-bniedem, fit-tobba biss, qed nagħmel żball. Alla jridhom it-tobba, Alla tant kemm ħabna li permetta li anki fil-qasam mediku isibilna professuri tal-aġeb għax qed jaħdmu bil-qawwa tiegħu. Però mhux impoġġi t-tama tiegħi fihom, it-tama tiegħi għandha tkun l-ewwel nett falla li qiegħed jgħinhom il-daw biex ma jieħdu żbalji għax dik oħra ħafna nies imutu minħabba żbalji tat-tobba u l-professuri. Ġifieri li jżomm idejh fuqhom daw ħalli l-miraklu iseħħ ukoll f'dak is-sens. Kemm naf ukoll nies li marru għal operazzjoni li mija xejn, operazzjoni fis-sens ta' check-up biex jaraw u baqgħu taħta. Dejjem għandna nitolbu għax it-talb huwa it-tarka tagħna. It-talb wis għandu saħħa kontra x-xitan li l-għadu tagħna mhumiex in-nies ta' huwa x-xitan. Ix-xitan jipprova juri li għandu l-qawwa, imma dak li għandna ġo fina li huwa l-Ispirtu Santu huwa aqwa minnu. Imma rridu noqogħdu attenti jrid ikollna l-fidi għax ix-xitan jipprova jilgħab bina ħafna. Fil-fatt l-apostli saqsew qalulu mulej kif tista' tkatrinna l-fidi. Dik għandha tkun ix-xewqa ta' qalbna, katrinna l-fidi għamel li dejjem inkunu iktar fiduċjużi fik mimlijin sal-quċċata tal-ponta ta' rasna bil-fidi. Li jiena mhux nemmen fil-bniedem kemm sejtini, il-bniedem jagħtik imma kemm jista' jagħtik Alla ferm iktar għall-eternità. Eżatt. U għandna ħafna barkiet ukoll qegħdin lesti għalina dejjem jekk nemnu ma. Amen. Dejjem jekk nemnu. Jekk nemnu iva, minn xiex inkunu għaddejjin, għatu l-affarijiet daw li tkunu għaddejjin, anka sbieħ, irringrazzjawh. Irringrazzjaw jiena anka fix-xejn, insibni qed nirringrazzjah xi ħaġa li tkun żgħira imma li hija tkun kbira fl-istess ħin. Irringrazzjaw, iktar ma tirringrazzjaw, iktar sa jollikom il-fuq, iktar sa tidbirku, iktar maħna sa ngħinu anka lil ħadd ieħor. Ngħinu mhux sempliċiment bil-xismu ta' bil-flus biss. Nejnu blaġir tagħna, bis-sima. Billi anka huma jsibu fiduċja fina u jistgħu jiftħu qalbhom magħna. Dik ukoll tkun qed tgħin lil ħadd ieħor li jista' xi ħadd jafdak lilek, jafda xi jkun għaddej il-bniedem u mbagħad titħaqx bih, tipprofettax inti ruħek minn dak il-bniedem li jkun fetaħ qalbu miegħek, għax tkun tkissru mbagħad. Di laqda u sabiħa di l-imħabba bejnietna u daw il-mirakli tibdew tarawhom intom għax ċerti affarijiet li nieħdu for granted aħna ma nindunawx li huwa miraklu. Ħaġa interessanti ma dak li qed tgħid u li l-mulej juża affarijiet vera żgħar u sempliċi biex juri l-qawwa tiegħu. Ġifieri, pereżempju, bniedem qed jaħdem, forsi qed isammar u l-muldaqqa ġietu mhux fuq ir-ras il-musmar fiċ-ċentru, ġietu fuq is-suba l-kbir. Ġifieri flok bniedem jinfex fajjat u rabja u anke forsi xi kliem ħażin jew anke da. Ġifieri joħodha f'sens ta' umoristiku. Tifhem, il-mulej ħobb sense of humor. Iva naf. Imma mhux pereżempju li bniedem jintela għal ċertu mġieba, tifhem ta' li hija tal-biża xi kultant ta' min vera sabbat u jidaj u anki ġifieri hemm affarijiet li mhux xierqa.
Ġifiri, Alla juża affarijiet żgħar biex jittestjana xi kultant. It-testjana mhux biex ġifiri hu pjaċiri qod jara nagħmel galleri jara għala daqqa fuq subgħu. Le, biex aħna nikbru u nistudaw irrabbu l-muscles u l-fibra muskolari tal-fidi. U anke fil-kelma tal-Alla juża saħan sitra. Se titqu ta' forsi tkom telespettaturi qatt ma qrajtu għad l-istorja fil-kelma. Juża ħmar. Eżatt. Juża ħmar. Għandna stampa fil-fatt ta' din Nurulhom il-ħmar jekk jogħġbok. Jekk id-direttur jista' jtellaħħa din l-istampa tal-ħmar, daku. Vera ħelu dal-ħmar. Għalfej m'għandniex nitqu. Imma, temna l-ħmar tkellem. Tasal dik il-fidi ta'kom li iva. Sal-ħmar tkellem, nejdulhom dir-rakkont għal-waqt għaddinna l-ħin. Danna ġifiri waqt il-poplu Alla kien għaddej fid-deżert ġifiri biex jasal fl-Arti Mweda, kien jiltaqa' ma' ħafna popli ovvjament li kienu jimblukkaw. U danna ma kellux tort. Irrid jgħaddi dan, bil-forsi irrid jeliminhom u lajt iżommuh. U kien hemm ġifiri poplu li kellu rej kien jismu Balak, u da Balak qabbat dal-profeta fals li kien jismu Balam, biex ovvjament ipoġġi ċerti saħtiet fuq il-poplu Mwiegħed Alla biex ovvjament ma jkomplix il-mawra tiegħu l-Arti Mweda. U dan ovvjament rikeb fuq dan il-ħmar, insomma, u dan il-ħmar kif kien sejjer bih biex ipoġġi dawn is-saħtiet, kull darba beda jieqaf. U dan ovvjament mħax pjaċir il-profeta fals u niżelu beda jsawtu dan il-ħmar. Mbagħad mat-tielet darba dan ħmar tkellem. Qabel ukoll kien hemm xi anġlu għandi kun kien qiegħed. Sandika ġejbiha fil-fatt. U dan ovvjament niżel minn fuq il-ħmar u qabad itih tliet darbiet jiġifieri taħt daqqiet. U dan fl-aħħar il-ħmar qallu għaliex qed tissawwadni? Qallu jiena l-ħmar tiegħek, qallu jiena m'għamilt xejn ħażin. U mbagħad induna u spjegalu l-ħmar li kien hemm anġlu, ġifieri qed jimblukkalu it-triq lill-ħmar għalhekk kellu jieqaf u li ovvjament hu ma setax jarah dan Balam, il-profeta fals. Ġifieri naraw li anki Alla jinqed anke biħmar u tkellem dan il-ħmar. Jien nemmina. U bis-saħħa tal-ħmar dan jiġifieri ma komplix fit-triq tiegħu biex jagħmel dak li kellu jagħmel. Praise God, ara kemm juża Alla. Daw leġġubijiet kbar li hawn min jgħidilna intom imġienen. Nismaħħa ta' jien ġifieri, ngħaddi minnhom. Imma ma jimpurtax, mġienen ma jimpurtax. Billi nkunu mġienen għal mulej. Ma niddejjaqx, anzi għalija huwa ċertifikat dak. Ħanaddu għar-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. Wasanna t-tielet parti ta' dal-programm li qegħdin nindiskutu il-mirakli. Fil-bidu tal-programm kont diġà orejtkom jiena il-mirakli, ftit mill-mirakli li għamel Ġesu. U narġa' nagħmel enfasi li f'pajjiżu Ġesu ma setax jagħmel mirakli. Kienu jiddieħqu bih. Anka daru stess, ħutu. Għal-bidu ma kienux jaċċettaw il-Kristu. Wara li miet fil-fatt temnu fl-Upper Roma
flatti. Jistaw jagħmlu hekk lilna wkoll. U dik Filisjen, u dak Antony, u dawk jistgħu jagħmlu mirakli. Għax Jistgħu jagħmlu hekk. il-mulej, forsi t-telespettaturi ma jafux, illi tagħna l-awtorità u l-qawwa. Aħna isnu l-mulej depożita ammont ta' flus il-bank u aħna rridu murru niklejmjawh. Biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu kif qalilna u tafġu fuq l-srib u fuq l-iskorpjuni ma jiġrilkom xejn. Ġifieri dik il-qawwa li tal-kredent, lill-believer. Darba nafu aħna fil-mulej tiġi l-Knisja, taf li kienu jiddieħqu biha u pruvaw jagħmlula xi ħaġa inti fil-ikel biex jaraw hekkux vera. Veru, veru. U darba wkoll il-pastor mhux għamlulu hekk ta' jaqsa kien għand wieħed mill-aħwa kien għadu kif bex il-ħawħ taqbad u mar jieħodlu minn din il-ħawħa u ma kien ġralu xejn. Alla jbirek. Jekk ikonna l-allamana dali hawnhekk jekk nemnuh, iva jseħħ. Fil-fatt, ħanaqra ilhom dik Mark 16:16. Dak fissem Ġesu, mhux bil-qawwa tagħna, x'nistgħu nagħmlu aħna. Mela Mark 16:16. Għax dik niftakara bl-amment jien, minix intiża li niftakar l-iskritturi daqshekk bl-amment jien, imma l-postijiet. Mela, sabiħa wisqedin. Min da Ġesu qed jitkellem, Mark 16 u minn vers 16, iftakruha 16:16. Min jemmen u jitgħammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. Dak li qed jgħid sempliċi. Issa, u dawn huma s-sinjali li jsibħu lil dawk li jemnu. Lil dawk li jemnu. Fidi ġifieri. Meżat, fismi, narġa' ngħidha. Fismi ġifieri Ġesu, fisem Ġesu. Ikeċċu xjaten. Ħanarġa' ngħidha din, fismi hemm miktub, la hemm il-mambirek, la hemm affarijiet, la hemm slaleb u xejn iktar. Fismi għax il-qawwa tal-isem ta' Kristu hija kbira wisq. M'għandna bżonn xejn iktar, m'għamel xejn iktar. Fismi hawn. Ikeċċu xjaten. U kull min jemmen musa jabdikani ħadd biex nagħmel dawn l-affarijiet jien fisem Ġesu. Mela, fismi ġifieri fisem Ġesu, ikeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda. Jaqbdu srib bidejhom. Musa naqbad ummur u naqbad is-serb tajjena. Fis-sens jekk ikun hemm xi ħaġa jien naf għandi serb, u rrid niddefendi lili nnifsi. L-qawwa tal-isem ta' Ġesu hija tiddefendini minnhom. Jekk jixorbu xi ħaġa. U jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma jagħmilhomx ħsara. Iqedu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. Imma mhux il-fidi tiegħi biss tkun il-fidi ta' fuq min inqedu jdejna fuqhom. Jekk jemnux jew le. Jiġifieri hija importanti ħafna. Ħafna għax irridu nemnu fil-qawwa tal-isem ta' Ġesu Kristu. Issa ħammorru flatti u x'hekk. Ekku, fil-fatt naraw ukoll flatti fl-ewwel knisja, l-iktar knisja bikrija Kristjana. Eżatti, minn hemm bdiet il-Knisja mill-Latti, minn wara li ġie l-Ispirtu Santu. Ekku, fil-fatt hawn min jgħidilhom mhux Latti tal-Apposti, ma Latti tal-Ispirtu Santu, għax il-qawwa ġejja mill-Ispirtu Santu. Fil-fatt Fatti 2 minn 17 sa 22 u anki f'partijiet oħra tal-Atti, insibu li dawn il-mirakli kienu jgħinu lin-nies biex jirrikonoxxu li Alla kienet jaħdem, li ġifieri din il-ħidma kif fattint hija mhux tan-nies bil-qawwa tagħhom, imma li hu qiegħed in-control, li hu qed immexxi l-ewwel knejjes l-iktar bikrin li kien hawn. U anki insibu wkoll kif Alla dejjem għażel min, fejn, kif, meta u liema persuna juża biex isiru l-mirakli. Fil-fatt Fatti 2:17 insibu il-kwotazzjoni, il-kwota ġifieri il-Ġoel fejn jgħid fl-aħħar ta' żminijiet ix-xjuħ
it-tfal. Mela, se Ġewel juża huwa ktieb minn mit-Testament mit-Testament il-qadim. U qiegħed ukoll dan Jekk l-istess titaqra, kliem. L-istess kliem qiegħed fit-Testament il-ġdid ukoll. Għax huma ħaġa waħda. Tħallux il-Testament il-qadim. Testament il-qadim għalkemm jissejjaħ qadim, xorta hemm sal-aħħar tad-dinja fih. Ġifieri huwa qadim għax qabel Ġesu miet, aħna konna taħt il-liġi u mhux taħt il-grazzja, aħna issa meħlusin. Ma jfissirx li l-kmandamenti ma joddux, ma jfissirx li nista' noqtol u nista' nagħmel li rrid u qegħdin tifhmu. Imma mill-maħfrax qabel Ġesu miet, il-dnub kien jitatta. Fil-fatt kienu joffru annimal qabel u darba fis-sena. Issa nistgħu mmorru nkunu fejn nkunu, nitolbuh maħfra, il-konsegwenzi xorta ħambatuhom. Imma id-dnub tagħna jinħafer permezz ta' Kristu. Għax diġà ħallas għalina u aħna kollox b'xejn, x'irridu iktar. Mela, fil-fatt hawnhekk sa taqra inti. Mela dana huwa qari ġifieri minn Atti 2 u nibdew minn vers 16. Iżda dan hu dak li ingħat mill-profeta Ġewel fejn qed ikkwota t-Testament ġifieri l-Antik. U jiġri fl-aħħar jiem li aħna din fihom ovvjament. Għal Alla li insawwab mill-ispirtu tiegħi fuq kull bniedem. U l-aħħar żmien ukoll beda minn dak iż-żmien. Minn meta l-Ispirtu Santu ġi. Ġi fuq l-apostoli. Issa l-aħħar mbagħad l-aħħar nibdew nindunaw bil-blaffarijiet li qed isiru llum. Mela, u jiġri fl-aħħar jiem għal Alla li nsawwab mill-ispirtu tiegħi fuq kull bniedem u jħabbru s-subien u l-bniet tagħkom u jaraw iż-żgħażagħ tagħkom deriet u l-irġiel xjuħ tagħkom joħolmu ħolmiet. Jiġifieri qed jurina hawnhekk illi ħadd mhu esklus li f'dan iż-żmien li qegħdin fih aħna nistgħu naraw affarijiet tal-għaġeb u nistgħu ikollna testimonjanza ta' dak li aħna naraw fil-ħolm u dak li naraw anke permezz ta' nies. U jistgħu jiġu nies li ma jemnux, jistgħu jiġu għand il-mulej ukoll. Ekku. U fuq il-qaddejja rġiel u l-qaddejja nisa tiegħi jinsawwab mill-ispirtu tiegħi f'dawk il-jiem u huma jħabbru, jiġifieri ikunu jistgħu jagħtu testimonjanza ta' dak jiġifieri li qed jiġri u li se jiġri. U nuri ġubbijiet fis-sema minn fuq u għajjim fuq l-art minn taħt. Demm u nar u ċpar ta' duħħan. Ix-xemx tinbidel fid-dlam. Ġifieri għawet naraw ukoll sinjali direttament ġejjin minn Alla. Ġifieri Alla l-imbierek mhux biss qed jinqeda bina, daħna li nemnu li aħna verament twilidna mill-ġdid fl-ispirtu, imma qed juża wkoll nies ġifieri oħrajn. Xi ġmiel il-kelma tal-Alla kemm hi sabiħa, brother. Amen. Fil-fatt nixtieq ukoll insemmi każ fil-Atti tal-Apostli li naraw Atti 8 minn vers 9 sa 24 fejn kien hemm min jipprova jaħseb illi l-mirakli tista' tixtrihom. Illi aħna nistgħu mmorru għand fortune teller ħarsu l-flus u nafu se jiġri ġimgħa d-dieħla. Se jkolli dar, il-gvern se jtini dar, jien se jkolli dak li nixtieq bħalli kieku jiena niddetermina xirrit fi ħajja. Bħalli kieku mhux Alla jagħti in control, ara rridu nħallu l-dak ten fuq ikun in control biex jiseħħu l-mirakli. Inkella mhux mirakli jseħħu, inkella immorru ġo baħar ta' niket u nkwiet. Hawn min tilef flusu u ġidu, iħallas biex ikollu tweġiba. Għaliex m'għandux fidi falla, jrid ikun jaf għada se jiġri. Ħallih għada, ħallih għex ħajtek. Ara kemm hu sabiħa l-kelma tagħna tħaddilna dejjem il-bib miftuħ għas-sorpriżi. Għaliex jien għandi nagħlaq sorpriża? Għaliex għandi jiena nkun naf se jiġri għada? U ħafna drabi meta n-nies ipoġġu l-fidi tagħhom mhux fil-mirakli imma fil-fortune tellers, fis-psychics, fil-mediums, mhux ikollhom aħbarijiet sbieħ, mhux ikollhom sorpriżi sbieħ, dejjem xi ħaġa negattiva. Innota. U tant influenzalhom moħħhom li dik il-ġrajja vera seħ. Ekku, it is self-fulfilling. Mela jekk inti. Għax ix-xitan hekk iġibha, mhux għax ix-xitan hija fil-futur. Eżatt. Imma. Għax iġalek temmen gidba. Ara,
ix-xitan għandu l-aġenti tiegħu li huma il-Fallen Angels. Għax ix-xitan mhux bħal Alla, ma jistax ikun kullimkien fl-istess ħin. Allura ma jistax ikun jaf bħalna kif jaf Alla xi ħana nkunu għaddejjin. Imma jkollu ikun hemm dawk id-demons ukoll magħna. Emissarji. Biex ikunu jafu aħna fejn aħna debboli biex ikun jista' jittakkana hemm. Soft spots ekku. U jinqeda bina, allura jibda jagħmel 1+1. Il-futur tiegħu jafu, għax il-futur tiegħu u ta' kif kollox hawn. Kif se jispiċċa. Kif se jispiċċa, u bekk dak li jrid Alla, dak li jrid ix-xitan li aħna nispiċċaw bħalu. Jiena ngħidu ħin inti toqgħod tittantani, imma dik hija t-taqbida tiegħu. Se fajt. Mhux ma dawk li ma jemnux, l-inna jibqa jittina u jipprova jara x'jagħmel, imma Alla kbir u Satan u fitxu jibqa. Forsi girfa jagħmlilna ngħaddu minn xi affarijiet iva, mhux xi affarijiet kif għadda ġob. Hemm il-darba nsemmijilkom di. Iva, jippermettihom Alla, jippermettihom, imma mbagħad irridu naraw aħna l-fidi tagħna, hemm irridu naraw il-fidi tagħna kemm isoda fella. Importanti ma dak li qed tgħid illi veru aħna girfa ikonna għandu girfa is-Sinjur Dana Ġesu Kristu, għandu immarkata l-eternità fuq id-dej, fuq saqaj u anke fuq il-kustat. Mela. Ġifieri il-marka tal-vażun mibrux jodaq xejn xaqqa ikun hemm imma l-vażun jibqa' u l-fjuri tista' tpoġġihom fih. Xi ġmiel prosit. X'eżempju tajna. Mela, għax ftit għadbaqanna. Iva. Mela, irridu noqogħdu attenti biex niddistingwu u nagħmlu distinzjoni korretta bejn dawk li huma mirakli li ġejjin minn Alla u bejn dak li huwa gideb, li jiġi biex jikisser, ifarrak u joqtol, li huwa ovvjament il-xitan. Għalhekk meta xi ħadd ipprova jixtri l-mirakli, hekk insibuha Fatti 8 minn 9 minn Fatti 8 vrus 9-24 insibu saħħar kien jismu Simon jew Xmun li dan kien jgħid li jiena libt u konvertejt u sirt nisrani, però kien għad irid jitgħallem illi l-qawwa t'Alla kienet don u ma tixtrix bil-flus kif isir meta xi ħadd jipprova jagħmel xi magic jew xi saħer u jħallas għalih. Jasa kemm kif qed inti kemm hawn min u naf jiena li taw flus lil daw isħaħar eluf ta' biex jagħmlu per-każ jew saħta jew inkella biex iġibu l dak ir-raġel per-każu jiena mara inħobb il xi ħadd u rridu lil dak iħobbni. Jaħallsu biex jagħmlu posts. Xi affarijiet daw jaħassa temnu f'dawk l-affarijiet u ma temnux falla. Dawk l-affarijiet huma kollha tax-xitan biex noqogħdu attenti u meta mmissu magħhom huwa diffiċli għax idum ix-xitan jiġri warajkom. Idum. Jiġri warajkom u tkun diffiċli biex tinqalgħu minn dik is-sitwazzjoni. Imma ħanarġa' nirrepeti, Alla huwa kbir u setani fuq ix-xitan. Ix-xitan huwa xejn ħdejn Alla. Ġifieri ma jfissirx li ma toħorġux minna anki jekk xi ħadd ikun huwa sataniku. Dment li jkun għadu ħaj l-Ispirtu t'Alla, mhux l-Ispirtu Santu, għax aħna nitwildu bl-Ispirtu t'Alla fina, jkollna dik l-imħabba. L-Ispirtu t'Alla ikun għandu tikka fih. Jiġifieri ikun hemm mod kif dan jista' jsalva wkoll u jdur lejn Alla. Fil-fatt dak huwa l-appell tagħna li kull min qiegħed b'xi mod jew ieħor involut f'kull okkult li hawn hekk hux mażunerija, sataniżmu, seħer, tħebbir, fortune telling, medium, psychics u tibqa' sejra l-lista ma tispiċċa qatt. Xaw, mhux xaw, xmawx tittajt. Illi l-appell tagħna hu tibżawx, tkellmu magħna, ibatula l-Filisjen u tkunu tafu l-verità kif Alla jeħliskom minn din id-droga, għax din hija droga l-ewwel jibatlek ftit tajjeb. U sakemm idaħlek fl-iskora, u mbagħad meta tidħol mur oħroġ. Aħna sa jkollna noħorġu għal ftit imħabba r-riklami. U niġu għall-aħħar parti.
Hemm ħafna xi ngħidu fuqha. Għar-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Wasanna l-aħħar parti. Brother, il-mediċina, jiena nara miraklu, għax jisni qed nara din. Nara li Alla qed juża lill-bniedem biex jiskopri ħalli aħna minn il-mediċina nkunu nistgħu nfiqu. Issa ċertu mediċina ikun hemm ukoll side effects. Sewa. Hemm mediċini llum il-ġurnata fuq l-internet issib ħafna alternattiva minflok mediċina fis-sens li għandha ħafna side effects għal affarijiet li ħala Alla. Jiġifieri hemm ħafna herb, hemm ħafna pjanti. Fil-fatt il-mediċina tkun ukoll astratti ta' dawn l-affarijiet. Però wieħed irid joqgħod attent meta ngħidu hemm mediċina u hemm mediċina. Hemm mediċina kif qed tgħid inti li taqxaqleb lejn l-organiku natural. U hemm mediċina ovvjament li hija mimlija affarijiet artifiċjali. Issa, insibu fil-kalma tagħna li il-mulej saħansitra lill-Apostlu Pawlo li ġie Malta jissuġġerixxi lil Timotju meta kien ma jiflaħx għax kellu xi kondizzjoni, qallu hu daqsxejn bit. U ngħidlek il-verità, jiena qatt ma kont doqtu l-imbit, jiena ma nixrob xejn alkohol, laqas joġobni. Minn dak jiena mhux nieħu għax għandi imbit, jiġifieri taf inti taqla l-imbit mingħand in-nies. U hemm jibqgħu m'iniex xi ħaġa li daka. Imma fejn immur nieħu dik in-naqra jiena, ma naqra ta' mill-ewwel nħossni nieżla. Għax jiddependi mill-individwu mbagħad. Jiġifieri anke fil-kelma tal-Alla msemmija di għax qabel kienu jgħidu li skopru l-Franċiżi għandikun li l-imbitu ta' tsambit hija tajba. Imma ra kemm ilha mniżla żgur. 2000 sena hawnhekk l-imbit hija tajba ta' tsambit. Tajba wkoll għal kolesterol u żejt li għandu healing powers, pereżempju s-soldati fl-ewwel meta ma kienx hawn il-mediċina li nafu biha llum kienu jużaw ħafna drabi l-imbit u żejt. U żejt insibuh ukoll fit-testament. Għaw fil-Bibbja li kienu jużaw bħala anointing. Għax iż-żejt huwa qatra, mara kemm tinfirex dik il-qatra u għandha ċertu healing powers. Anke żejt naqra żejt sħun ukoll tagħmilha ma' siderek meta jkollna s-sola u hekk. Tagħmel ħafna tajjeb ukoll. Jiġifieri għal l-imbierek tagħna n-natura. U tagħna n-natura biex nużawha tajjeb. Saħansitra nies li qegħdin l-isptar jagħtuhom injection li fiha daqsxejn eroina jew kokaina, ġifieri, u anki qed isibu li cannabis oil huwa tajjeb għal ċerti nies qegħdin bluġieħ. Jiġifieri ejjew ma neskludu xejn illi kull ħaġa li tuża tajjeb għandha il-benefiċċji u l-effetti pożittivi tagħha. U anki li saqsejtni dwar il-mediċina, pereżempju meta ġie Pawlu hawn Malta kellu miegħu il-luqa. U luqa kien tabib. Tabib, eżatt. U meta luqa ngħidu kien tabib, dan ġifieri ġie Malta. Ma ġiex kombinazzjoni ma' Pawlu? Għaliex Malta hija waħda mill-iktar pajjiżi naħseb fid-dinja li hija in the forefront, li qiegħda avvanzata fejn għandu x'jaqsam ma' servizzi ta' saħħa. Sewa l-Maltin u sewa dawk li jiġu jżuruna. Jiġifieri dak li Pawlu ġaba u Malta għadna ingawduh sal-lum. Dik id-dilka li għamel fuq Malta meta għamel dak it-tlet xhur ifejjaq non-stop hawn Malta permezz tal-qawwa tal-Alla f'isem Ġesu Kristu u anke kellu luqa li hu tabib, dik qegħdin ingawdu l-benefiċċji tagħha llum.
U Latti minn Luqa u xek huwa miktub ukoll. Latti. Għalija Luqa qed jikteb. Nixċert fuq hekk. Imma tibżax, mhix importanti, l-importanti li huma hija l-verità di. Min kiteb u l-importanti li huwa aspirat mill-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu, ekku. Imma meta qed issemmi inti il-mediċina, il-pjanti qegħdin insemmu. Imma minn fejn bdew il-pjanti? Mhux hekk, mhux hu ħalaqhom? Iż-żerrija minn. Zekku. Imma kemm hu kbir il-mulej. X'ħallinna x'benefiċċju xi ġmiel ħallinna. Anki li saħan sitra fismu nistgħu nagħmlu aħna wkoll il-mirakli. Kif qrajna minn Mark 16:16. Inkredibbli kemm hu kbir il-mulej. Għala ma taċċettawx, għala ma temnux. Dik hija xi ħaġa ta' bejnkom u bejn Alla. Imma hemm ħafna benefiċċji jekk din il-kelma talla minflok tidħol hawnhekk biss u tibqa' diesla fil-qalb. Sempliċi biex tiftqulu qalbkom. Sempliċi, kemm tgħidulu aħna nemmnu. X'irridu nagħmlu? U rina, kif kont qed jiena, jien ma kont naf xejn b'dawn l-affarijiet. U batli kif qedlu jien nixtieq infaħrek hekk. U malaj batli n-nies. Hekk l-istess, anke jekk jiġri xi ħaġa kera, jew per-każu jien naf ikolkom uliedkom barra u damu ma ġew. L-ewwel ma tagħmlu duru lejn Alla biex jitolbu għalihom, biex jipproteġihom. Ma tkunux jistgħu taqbduhom per-każu bil-mobile u hekk. Jitolbu u ħallu fidejh. Minix qed ngħidilkom jiena biex ma tċemplulhomx jew ma tagħtux każ jew hekk. Imma meta intom titolbu l-mulej jipprovdilkom. Kif ipprovda lili jiena xhieda ta' dan kollu. Jien fejn ma kontx nafx nista' nagħmel anke dwar mart u affarijiet jew sitwazzjonijiet koroħ. Ngħidlu mulej kif sa nagħmel? Jibgħat li intu mill-ewwel jibda jibgħat. Anke nies li mhumiex Kristjani, anke nies li jemnu f'xi ħaġa oħra, jien qiegħda b'kulħadd. Imma jiena nibda ngħid ara ma doffi lil min bagħat lil mulej biex għal dik itini dik is-soluzzjoni. Isolvija. Jien nista' nitkellem mill-esperjenza personali tiegħi. Kulħadd għandu testimonjanza, kulħadd li jiġi testjat għandu testimonjanza. Taraw minn test għal testimonjanza. Flok it-test tiegħi għax għandi xi ħadd qed jiġini tard id-dar xi tfal jew hekk noqgħod niddispra u ngħajjat, dak it-test il-mulej se jsaħħaħ lili u se jsaħħaħ dik il-persuna li tinkwetani. Għaliex bit-talb u anki bil-infittex għajnuna ta' nies li huma professjonali, kollox huwa possibbli. Is-soluzzjoni hija possibbli. Taqtawx qalbkom, tkellmu u ftħu qalbkom ma' nies li jixtiequlkom il-ġid. Għaw fil-isjen u għaw jiena, tkellmu magħna, ibatunna għax soluzzjoni hemm. Jekk ma nkunux aħna, ikun ħadd ieħor ukoll. Eżatt, ħadd ieħor ukoll b'dak li jibatilkom il-mulej. L-importanti l-fiduċja falla. Diki. U bis-saħħa tiegħu bil-fidi li konna, mirakli iva jsiru. Mirakli bħal dawk li rajtu fil-feature, bħal dawk li hawn miktubin hawnhekk, u mirakli ssibu wkoll anke jekk tmorru fuq YouTube minn xi nies, anki tobba, kont qed nara feature. Il-mulej beda jħossu kien diġà miet dan, jiġifieri ippruvaw jagħmlu minn kollox biex jibqa' ħaj, miet, kien diġà ilu xi tliet sigħat li miet, raġa' bagħtu l-mulej biex jerġa' jagħmel il-magna fuq qaltlu, ġifieri in-ners ukoll ħasbitu miġnun. U raġa' ġie lura dan u dan kemm daw biċ-ċertifikati dan huwa professur, jiġifieri bla dokumentazzjoni kollox jiġifieri. Kien hemm każ ukoll l-Italja dal-aħħar rajtu fuq nista' nsemmi l-istazzjon? Ma nafx. Anyway, dan ġifieri kien dikjarat mejjed u tippreparawlu biex idefnuh, ikeffnuh u anke jordnawlu il-funeral. U dan semaħħom u qam. Hekk nista' nsemmi l-programm u anke kollox, jiġifieri hemm evidenza tiegħu ġifieri. Insomma din lum li jekk tikteb xi ħaġa malaj itellaalek l-internet. Jiġifieri inkredibbli, iva l-mirakli għadhom isiru u anke jistgħu jsiru fik inti li qed tara dan il-programm. Ħanalqu l-programm issa b'kanzunetta minn tiegħek li jisimha Mija jkun.
qed tgħidlu għall-mulej inti ħankantawa fl-imkien di ħannikkumpanjak bħala korjena. Kanzunetta li wkoll ħaturi. Kanzunetta li se turi ġifieri kif fil-ħajja ta' kuljum aħna se jkollna l-offensiva tal-għadu se jippruvana ġifieri se jħalli l-mulej l-għadu jattakkana biex aħna nikbru u nissaħħu. U biex iktar toħroġ l-imħabba tagħna minn ġofina kif għamel Ġesu, iktar ma tawħ u iktar ma persegwitawh u salbuh, iktar fuq is-salib qallhom aħfrilhom għax ma jafux ma jagħmlu. Grazzi mulej li din hija kompożizzjoni tiegħek ukoll u grazzi tat-talenti li tagħna l-mulej. Nirringrazzjawk mulej. Grazzi mulej. Grazzi tal-li dejjem inti tilqana wkoll ġodarek u tara dan il-programm. Imma jiena nissuġġerilek ukoll li tgħid grazzi lil mulej għax permezz tagħna li qed jinqeda bina il-mulej aħna qegħdin nidħlu f'darkom u mhux f'darkom biss imma fil-qlub tagħkom permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Isimgħu din il-kanzunetta. Difiża kontra dell-offensiva, kontra dell-offensiva. Għalek inċedi għall-imħabba ta' lejn id-bniedem u istanbira li bħal-xmara kollha ħajja trid tfur minn ġofija. Melejjew inkunu ta' barka l-xulxin. Melejjew inkunu ta' barka l-xulxin. Milħdanek jinninqata għalek inċedi għall-imħabba ta' lejn il-bniedem u istanbira li bħal-xmara kollha ħajja trid tfur minn ġofija. Melejjew inkunu ta' barka l-xulxin.